Wara li l-bieraħ il-Prim Ministru Lorenz Gonza qal li se jispjega pass pass se jiġri fil-Parlament, il-Prim Ministru ta' żewġ xenarji f'każ li l-budget jgħaddi u anke f'xenarju li ma jgħaddix. Vot favur dan il-budget ifisser li konna il-pjan tagħna għas-sena 2013 approvat u nistgħu nimxu l-qudiem u l-elezzjoni xorta waħda ssir fil-ġurnata stabbilita. Imma vot kontra jfisser li dan il-budget ma jkunx għadda. U f'dak il-każ li ser jiġri huwa li jiena għada filgħodu immur għand il-President u ngħidlu biex ixolji il-Parlament. Nagħtih data ta' meta jxolji il-Parlament u nagħtih data wkoll għal meta ssir l-elezzjoni ġenerali. F'każ li dan il-budget ma jgħaddix, il-Prim Ministru Lorenz Gonza qal li l-miżura tal-għoli tal-ħajja se tkun tista' titwettaq mill-ewwel ta' Jannar għal ħaddiema tal-privat biss. Jiġifieri l-ħaddiema taċ-ċivil mhumiex se jieħdu din iż-żieda. Sadattant il-parir li għandna u li żieda fl-għoli tal-ħajja għal min jaħdem fis-settur privat tista' tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar li ġej. Imma miżuri oħrajn li ħabbarna ser jiddependu fuq ir-riżultat tal-vot tal-lejla. Biftehim mal-kap tal-Oppożizzjoni, Lorenz Gonza ħabbar il-kampanja elettorali se tibda fis-7 ta' Jannar li ġej sabiex nevitaw il-festi tal-miliet bil-konsegwenzi qar milli jista' jkollhom diġà in-negozji. Naħseb li ħaġa tajba li żewġ partiti rappreżentati f'dan il-Parlament diġà kellna diskussjonijiet ma' xulxin u diġà għandna ftehim pubbliku li ma nagħmlux kampanja elettorali fil-miliet. Imbagħad nibdew flimkien il-kampanja elettorali mis-7 ta' Jannar li ġej il quddiem. F'din l-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonza qal il-5 snin li għaddew għandhom ikunu mera sabiex il-poplu jirrifletti dak li għandu jażel. Il-5 snin li għaddew u r-riżultati li akkwistajna għandhom ikunu mera kejl biex nifhmu fil-ġimgħat li ġejjin fidej min sa nafdaw il-dal pajjiż.